Joseph Brinkat ta' 34 sena li joqgħod l-Isla weħel 4 snin ħabs u Frankie Pace ta' 41 sena mill-Isla weħel 7 snin u 9 xhur ħabs wara li t-tnejn li huma ammettew li serqu. Brinkat ammetta l-numru ta' serq aggravat bi vjolenza. Is-serq sar bl-użu ta' arma fil-konfront ta' żewġ vittmi nisa barranin. Il-pulizija qalet kif waqt l-investigazzjoni ir-riżulta li Brinkat kien involut f'serq fil-Birgu, fil-Fgura u attentat ta' serqa oħra fil-Kalkara. Il-pulizija qalet kif Brinkat ġie arrestat l-Erbgħa li għadda u waqt l-investigazzjoni huwa kkopera bis-sħiħ mal-pulizija, tant li fl-istqarrija huwa ammetta l-involviment fil-każijiet. Id-difiża spjegat kif ikun taġit ukoll jekk fil-pena issir ordni ta' trattament sabiex l-akkużat jingħata l-għajnuna biex jeleb il-vizzju ta' droga. Intant mill-investigazzjoni ħareġ li Pace kien il-persuna li kien ma' Brinkat meta wettaq ir-rejat. Il-prosekuzzjoni spjegat kif dakinhar ta' waħda mis-serqiet Pace kien diġà ġie mitkellem il-pulizija fuq 3 serqiet oħra li llum qed ikun mixli bit-twettiq tagħhom ukoll. Huwa ilu ftit xhur li ħareġ mill-faċilità korrettiva ta' Kordin u wara li ħareġ beda jagħmilha ma' kumpanija ħażina u reġa' waqa' fil-vizzju ta' droga. Il-prosekuzzjoni qalet kif fl-interrogazzjoni huwa ta' deskrizzjoni dettaljata ta' kull oġġett li seraq flimkien ma' persuna kompliċi huwa wieġeb ħati għall-akkużi miġjuba kontrih. Il-maġistrati jinfarruġa indirizza lil Pace u qallu li issa wassal iż-żmien li jieħu din l-opportunità biex jagħmel programm tajjeb kontra l-vizzju tad-droga. Mara li jisimha ma jistax jissemma fuq ordni tal-qorti weħlet 2 sentejn ħabs sospiżi għal 4 snin wara li ġiet mixlija li talbet il-flus biex ma tirrapportax raġel lill-pulizija wara li dan batilha filmat pornografiku. Il-prosekuzzjoni spjegat li rċevit rapport ta' raġel li kien qed jitkellem mal-akkużata fuq il-mezzi soċjali u li kien batilha filmat ftit pornografiku u li ddispjaċih li batu. Stqar kif din qaltlu li kienet ser tirrapportah lill-pulizija għaliex il-filmat laħqet ratu t-tifla li għadha taħt l-età. Qal kif ir-raġel beda jtija l-flus u tal-fuq minn 3,000 euro. Qal kif meta l-vittma ħaseb li l-problema kienet issolviet hija batitlu biex itija iżjed flus. Hija wieġbet ħatja għall-akkużi miġjuba kontrija. Il-qorti ordnat lil mara wkoll tħallas is-somma ta' 3,000 euro lill-vittma.